Mill-bidu tas-sena l-ġdida l-Unjoni Ewropea qed timponi żieda fit-tariffi lill-operaturi ta' trailers b'total ta' 16.5 miljun euro fis-sena fuq dawk f'pajjiżna. Fil-fatt l-Unjoni Ewropea se tkun qed tolli s-servizz ta' trasport permezz ta' trailers f'pajjiżna b'700 euro għal kull vjaġġ. L-Assoċjazzjoni tal-Operaturi ta' Trakkijiet u Trailers, l-ATTO, spjegat li l-ispiża se twassal għal prezzijiet ogħla lill-konsumaturi, negozji lokali u pressjoni żejda fuq il-provvista nazzjonali. One News tkellem maċ-ċermen tal-ATTO Joseph Buġejja dwar din il-kwistjoni u qalilna kif trailer wieħed li opera vjaġġ bejn Ġenwa u Malta minn Jannar il-qudiem se jkollu jħallas 734 euro 40 ċenteżmu aktar biex ikopri l-ispejjeż tat-taxxa ta' tniġġis li ġiet imposta mill-Ewropa. Fl-2024 ridna nħallsu 40% ta' din l-emissjoni. Fl-2025 70% u sa fl-ewwel ta' Jannar rridu nibdew nħallsu 100% ta' din it-taxxa. Din tfisser 734 euro addizzjonali taxxa kull trailer, ġifieri mhux il-frejt biex inġar il-trailer, mhux it-tabija u l-ħadd tiegħu, taxxa addizzjonali li rridu nħallsu fuq kull trailer. Buġejja tenna li fil-waqt li d-direttiva tinkludi derogi biex ma jiġux penalizzati l-vapuri tal-passiġġieri, dan ma jestendix għal-vapuri tal-merkanzija u deskriva dawn it-tariffi bħala inġusti. Dan għax Malta qed tiġi penalizzata minħabba li hi gżira żgħira u aħna kompletament dipendenti fuq il-konnessjonijiet marittimi. U tenna li dan hu kompletament bil-kontra ta' dak li qed jipprova jagħmel il-Gvern Malti u jżomm il-prezzijiet stabbli. Fil-każ ta' Malta ngħidha li assurdax fis-sens li biex inġorru trailer minn porti Italjani għal Malta, m'għandniex alternattiva Malta hija iżola imdarwa bil-baħar u l-uniku mezz li għandna biex nikkonnettjaw Malta mal-Ewropa huwa billi nabbu trailers tagħna fuq il-vapuri. Din it-taxxa hija taxxa oħra inġusta wkoll fis-sens li għandek il-Gvern Malti qiegħed kontinwament jinsisti biex iżomm il-prezzi stabbli, iżomm il-kompetitività tal-pajjiż u mbagħad għandek issa l-Ewropa taxxa ta' 100% li ħatweġġa lill-konsumatur u l-industrija ta' Malta.